Is-Soċjalisti Ewropej jridu jiffaċċjaw tliet sfidi ewlenin. Dan skont il-kap tad-Delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Alfred Sant fl-laqgħa tal-Grupp Parlamentari tas-Soċjalisti u Demokratiċi fi Brussell. Sant sostna li dak li ġara fl-elezzjonijiet fir-Renju Unit japplika għas-Soċjalisti fl-Ewropa. Għaldaqstant qal li s-Soċjalisti Ewropej jridu jsibu metodi biex isostnu l-qalba tal-poplu li dejjem appoġġjatuhom fost il-ħaddiema, l-impjegati, pensjonanti u dawk li jeħtieġu l-għajnuna soċjali. Barra minn hekk għandhom jipproġettaw il-bżonnijiet u l-aspirazzjonijiet tal-poplu billi jħeġġu inizjattivi privati u jippremjaw is-suċċess. Fuq kollox għandhom jibbilanċjaw il-ħtiġijiet tal-Għaqda Ewropea mas-sentiment nazzjonalista li għadu qawwi fl-elettorat Ewropew. Sfidi li skont Sant għadhom ma ġewx iffaċċjati tajjeb biżżejjed. Fl-istess grupp waqt dibattitu dwar iż-żona euro Sant wissa l-problema kbira taż-żona euro, id-differenzi ekonomiċi kbar li nibtu bejn pajjiżi u reġjuni differenti waqt l-ekonomiji staġnaw.